Grammi u miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. Jien tkun għamilt li l-akbar pjaċir meta teħlisni minn dan il-pis li għaddat li fuq spalti. Ġennintuni, George. Tafu li ġennintuni. Wejja, braj, kamon, uri li jint raġel. Inti raġel tan-negozju u taf li għandu jkollok edek daqxej maħmuġin biex timxi? Dan ġi ta' raġel li jrid jara l-marra tiegħu kuntenta. U taħseb li nkuntentajt. Taħseb li nkuntent bis-sitwazzjoni. Taħseb li nkuntent li ma nistax nara lilek kuntenta. Taħseb li ntbiss għamdejja minn dis-sitwazzjoni. Wara dawk it-testijiet kollha li għaddejt. Guinea pig jien eħe. U xekkat li jien guinea pig jien. Mela nagħmlu dak li għandna nagħmlu. Niġi ridna jekk hemm tiswa, immur nitaħħab jekk hemm bżonn. Qed turi li kemm tħobbni. Le, int tħobbni. Ejja fjo, tagħmel xek. Irringrazzja l-Alla li dak li kellu jiġri ġara issa, mhux iktar il-qoddim. Ejja fjo, tittamel kuraġġ. Il-bambina fak minn xarek ta' li nitkisser. Dik raġuni? Le fjon. Imma din esperjenza li ħad titgħallem minna. Ħad tagħmlek iktar b'saħħtek. Il-bart jaqbadni meta naħseb li xi darba titlaq li mhux wieħed għal dejjem din. Titkun lesta għal kollox ħabib. Kollox jista' jiġri. U nispjera li min ikun tal-qalbu għax problemi jkunna ta'. Imma għandha xi wieħed jew. Le, għalmenu sa fejna fien, ma kieku tgħidli ta'. L-iktar jekk toqgħod tiffitta u d-dejqa tiġi tgħidlek bil-ġiri. Oh, le. Kieku Kristin tgħidli. Kviżi biex ħadd ieħor niblek. Iva m'hemmx mod ieħor kif iddaħħalha droga. Semmix dik il-kelma. La u lamkien. Nsewjew. Ara, mustri għax għandek bżonn. Kif jgħid ftit ta' żmien, mbagħad inkellmek jien. Ara George, sib lil ħadd ieħor. Jien mhux se nibqa' naqbdik iżjed. Taħseb li tista' tagħmilha ħaġa bħal din? Taf għax assistejt il-bira hux. Min kien fuq il-post inti jew jien? Irrikattani wkoll. Ma ġibx qudiem għajnejk lil uliedi, ha? Int ma sibx raġel bla tfal. Timmaġinhom jikbru ba missier jekk inqala xi ħaġa. Jekk inti tirrifjuta tagħmel dak li qed ngħidlek jien, int ma tkunx qed iġġibhom qudiem għajnejk sur Brian. Għanħallik ma għax jgħaddi għalija Joseph. Min? Waħda mill-kors. Tikdib xkrit. Jien isem ta' ġuvni smajt, widnejja tajbin għadhom. Jaqaw. U le ma fej sejra brasek. Bil-aqal? Xiex? Dan Joseph. Iva mela. Wussu xej. Ma tgħix il-papa please. Taf kif inhu dak. U le serraħ rasek. Sigretta bejnietna mhux l-ewwel darba da. Thanks ma. Mer intek is-suq! Ent għajt ħiret mela ma rajtix li stop sign hemm! Mhux għandu x'jaqsam! Mhux xorta titsuq bil-mod, mela missierek ħallilek it-triq! Le ommok ħalleti l-triq! Abbiżilix ta' għax demonju bħalissa narak! Terġax issam il-missieri! ċempel il-polizija. Ħanaddu għal xi ħaġa oħra. Min se jħossib l-accounts? Tax li soġbitkom dil-biċċa? Fil-kas nista' nagħmlu jien dak ix-xogħol san, ninqala li ħax-xogħli. U mela allura nagħmlu int la xogħolok? Dak ix-xogħol jew tħobbu jew tobodu. Taf xi kolli bżonn minn għandek Ingrid. Rendu kont sew tal-flus kollha li jidħlu tal-flus kollha joħorġu. Nisperaw falla li jidħlu flus ħafna iktar milli joħorġu, U tgħid le? Konvinta. U George se jtina palata tajba żgur. Proset ħbib, għandna tim tajjeb, fiduċjuża f'kull waħda minnkom jiena, Jalla nibqgħu hekk imma b'dan l-ispirtu, irridna niġbdu kollha ħabel wieħed ħalli l-ħolma l-għandna s-realtà. Skużani, ħejtu bixewl. X'inhu?
Allura se joqdu jżommu ħemma l-xej jew. U dan għammu kemm jikkalma ftit. Issa jitilquh issa tara. Ħjar bqajnem maħna. Veru ta' mhux daqqa tiġenninna biex nitilqu. U murara x'konna se nagħmlu kieku bqajnem. Kien jiswi n-nar. Dak issa jitilquh u barra mid-daq. Għala qiegħed għand il-pulis id-dedi mami. Pa, paċenzi joħroġhom naqaf il-bit ħatfall. Iwa kollu sew. Ejja u sbiħ tiegħi, ejja ħanurikom kemm sbieħ u l-pjanti tagħna, U f'xi dwejjaq xbajtna rom? Kollox sew. Mela noqogħdu nilagħbu bil-ballu. Yes. Iwa bil-mod għax baqa'. Ma nafx qed itih dal-aħħar. Ftit ilu konna qegħdin id-dar naraw film. Daqqa waħda tara jiġri ġol-kamra tal-banju jaħsel wiċċu. Taħbeni kettek qal. Boq. Bellaħni. Ma nafx ma forsi qed iħabtu x-xogħol. Ma ħasra, x-xogħol tiegħu kollu ġen kieku, ma issa suppost li garawx. Ma nafx. Ma dal-aħħar qed naraħ qed ikun wisq mifxul. Forsi għax ġew sejjer l-Olanda? Binti san ermijak. Jiena nikkwieta mhux ftit ta' meta naraħ jitla' hemm. Ara l-oħra x'kull waħda waj mama. Mhux b'xogħol imur tgħid ma jmux b'kapriċċ. Ma hi xorta waħda jiena moħħi ma jaqafx jaħseb qabel ma naraħ jiġi lura qawwi sħiħ. Naqsek mhux waħdek tinkwieta ma anke jien inkun moħħni fihux. Imma isma' da m'hemmx għalfejn jkun l-Olanda biex jiġrilu xi ħaġa ta' għax jaf jiġrilu xi ħaġa Malta. Ma taħseb għalhekk qed jagħmel hekk. Ma nafx ma minni ma nafx naqbad naħseb. Naf li moħħi rrejtu. Din biċċa xogħol kien jonqos tal-lum issa wkoll. Misma, in-nies qalu li hu provokah lil Brian. Ejja, ma mhux raġuni ma ma aħna nċedu għall-ewwel provokazzjoni x'kull waħda u mbagħad Brian. Ħara dak anke biex joqtol dubbina jaħsebha darbtej jaħseb wara. Ma nafx qed jiġrilu hemm minni ma nafx. Hemm bżonn nimpoġġi ftit bil-qiegħda jiena u niċċarawhom l-affarijiet għax qabel ma nagħmlu hekk ħanibqa' ninkwieta. Hekk aħjar. Poġġu ras imbras u tkellmu sewwa. U se toqgħod sissajjar tajb qaw kunu magħna. Jekk jitilqu. Huma qalulna biex inserħu rasna, taf inti hu, biex tikkalma l-affari. Alla ħares jibqa' sejjer biha issa. Huma la Brian ta' dak it-tip jew. Mhix wasal għamel il-biċċa xogħol li jagħmel illum. Forsi titħu ħdejna. Naħseb aħjar tkun waħdek magħha Kri. Inħobbok, ta'. Għallest nċempillek, okej? Okej Kri. Ħu l-ħin tiegħek magħha. Provaw irranġaw kollox, mukka kemm bżonn toħorġu xi naqra. Dik hawn ġew ħadd infena. Iva vera, forsi nikkonvinċiha, forsi ma tafx kif. Trattab ftit rasa. Imbagħad għadli kif kumpajt. U tinsiex tafżel l-logħba. Ciao. Tiftakar meta konna naraw is-sinema dan fjo. Kif ħriġna bil-makeup kollu mżelleġ? L-isbaħ mhux dik. Li x'inhi jiena rajt lilek bil-makeup kollu mżelleġ. Bqajt nidħaq. Gelbi btittaraġ kollu tas-sinema u inti bdejt tidħaq u tibki fl-istess ħin. U mellek ħasra, kemm jiena ma narak titbissem ftit. Kri, skużani tal-bira. Ma konx naf xi ngħid u laqqas nagħmel. M'għandekx għalfejn tiskuża ruħek. Sewa minn żugajt fija. Le, ma mhux sew. Vera sorry Kri. M'għandekx għalfejn tiskuża ruħek. Il-bib għalhekk qegħdin.
Allura, kif sejra ma' Joseph? Tajjeb. Imma l-lum mux għal fuqi. Ilbes. X'inhu? Ilbes għamma nudu kafe. U lekri m'għandix aptit vera. U ejja fjow. Sar idejjaqni barra. Issa bżonn li tidrata. U mi jgħajsir tiddejjaq ukoll? Ma tarax. Ejja mela, mura żel libsa ħammurru. Ingrid! Ingrid! Aw Ingrid, hi. Iva ħelsuni. Iva kollox sew. Intom fejn qegħdin. Tajjeb, mela aktar tard niġi għand ommok. Okej. Ciao qalbi. Kem ser idu musejrin mija jiġifieri? Brian, tissa drajt, m'għandux ikollok problema. Sa meta u kemm il-darba ma nistax ngħidlek imma nwedek kif insib xi ħadd ieħor nimplek. George, jien ma jinteressawnix il-flus. Li interessani u li għalmen nkun naf kemm il-darba se nitlaq u meta. Għax is-sanki tal-familja saru jiddubitaw. George, jien m'għandi xejn eżes mill-mara u tfal. Taħseb li waħdek? Taħseb li għandi xi ħaġa eżes jien? Ara, għalissa ma nistax ngħidlek kemm il-darba u sa meta nkomplu, imma wedek. Kif insib xi ħadd ieħor niplek. Iva m'hemmx mod ieħor kif iddaħħalha droga. Semmix dik il-kelma. La ħawla kien nsewwew. Ara, mhux striħax għandek bżonn. Kif jgħaddi ftit ta' żmien, mbagħad inkellmek jien. Ma kif se nabad neħles minnu? Kif se neħles minnu? Hello Ingrid. Viva ġej, skużani għax marret għajnejja bija. Kollu sew. Kemm inbidel u niġi, tajjeb? Okej, ċaw qalbi. Oġbok li kell sabiħ? Le. Jason. Dikel tal-kunjata mawx bħalu. Inta, raj. Ma nistax tkun aħjar. Għandi xi ħaġa importanti x'ngħidilkom. Jaw. Se nitilgħu għawdex aktar ta' spiss. Għala. Tajjeb niftaħ ħanut hemm ukoll. Dan kif? Ekka x'kont qed naħseb bejn u bejn ruħi għad għaliex m'għandix nieħu riskju. Taf tiġina tajba wkoll. Ma dan hekk daqqa waħda x'fettillek. Kultant kif jiġu l-affarijiet u xek. Sa xi mument naqbad u nitlgħu nara nagħmel jumejn nara nsib xi posta data tal dak li għandi f'moħħi. Qabel ma niddeċiedi nafżak tibżax. Aħna nistgħu niġu qabel su. Ara ma terġgħux taqbduha ta'? Ma taħseb li wertit, Brian? Ma mhux nippruvaw nistgħu. Ma ngħid jien mhux tajjeb għaddejjin kif aħna. Nistgħu nkunu aħjar għaliex le.
U inti ħallih Ingrid. Fil-ħajja irrid ikollok ftit inizjattiva u mhux toqgħod tibża. Brian, jien nammirak. Ma nafxin. Lan kun għaddejja tajjeb m'għandix għalfejn nivvinta aktar affarijiet. Isma l-oħra kif titkellem. Alla ħares kulħadd jirraġuna bħalek. Brian, kif kollu bżonn xi ħaġa li ssibni warajk. Grazzi Bernard, mawx bħalek. Ikun hemm bżonn iżomm minn tfal kultant, eh? Jekk huma joqogħdu bil-għaqal u jkunu kwieti, mhix problema xi tajt, eh? Jalla, li meta jkollna tfal magħna u ma jkunu għawdex, jagħmlu l-istorbju kollu tad-dinja. Ħalli tal-minu għal darba żomm ma' martek. Mhux ma tintendi ikolli bżonnok anke fil-ħanut. Tajjeb mela, nibda noħodlok ħsieb il-ħanutiet. Mhix problema. Tajjeb. U ħanajdlek, it-tfal ġibhom hawn kemm trid. Iva Gustus, dan issa qed jgħidlek tax imbagħad tgħix kemm igerger. U lex ingerger, il-ħobbhom taj. Għarem għandak idej kem ċab sembli kelja. Skużani, ta' ma kontx naf. Brian. Ingrid, ħanikola sejk saħni. Bonġulor, skużani ma ġejtx il-bira, imma qomt buġiħ taras taqsam, laqas flaħt nitċaqla minn ġo sodda. Okej, laqwa li għaddilek issa. Ifem, mux ħażin, ħjar mill-bira. Is-Sur George daħal? Iva, ilu hawn. Ma dofferrejt moħħi dal-għodu. Għala? Et naħseb x'isem nistgħu nagħtu l-baby. Qatt ma bsart li se tkun daqshekk diffiċli. Kont nisma' n-nies jitkellmu, kont ngħid kemm jagħmlu għaġeb fuq biċċa isem, imma ngħidlek issa ġejtin fis-sitwazzjoni u fqajtu moħħi. Ma tkellimx ftit mar-raġel? Mhux ovvja li tkellimt. Rebus, li joġob lili ma joġobx lilu. Dejjem nispiċċaw niġġieldu. Issa tinqalleb daqsxejn hawn fuq l-internet forsi ma tafx kif naslu għal xi kompromess xi darba. Dawk affarijiet żgħar lor, kull problemi kollha tal-ħajja hekk. Iva, imma jienu raġel li żar affarijiet nagħmlu pandemonju minnhom ruħi. Però jekk toqgħod qis li l-isem tat-tarbija se jġorru tul ħajtu kollha mhix ċajta lanqas. Le għandek raġun hemmhekk. U din hekk ma konniex qed nistennewha, sinċerament, veru ħadniha sorpriża. Ma sorpriża sabiħa. Iva, ovvja li sorpriża sabiħa, għalkemm ħan ermijake x'ħin rajt it-test positiv infqajt nikbi. Min dejjem xtaqna tfal, imma konna ngħidu li sabiħ jekk nagħmlu ftit ta' żmien weħidna, ma tafx int bil-post u hekk mhux li gawdejna xi ħafna. Imma m'hemmx tagħmel, hekk kellu jkun. Ma d-daqqa tisnux lor. Daqshekk hu, ma stajx poġġejta aħjar, hekk qed nagħmel bħalissa. Aħjar inkompli, forsi lesti xi ħaġa llum. Kelli time off wara l-offsinar għax il-kunjati waslu mis-safar il-bieraħ u għadhom aqqas rawni mindu saru jafu li jiena pregnant u ħanejlek għandhom 700 sena biex jarawni u ngħidlek jien ġejja xi jikla minn dawk li ma tispiċċa qatt. Mela ma toċċa lija, hekk kemm islini kol iktar. Int bis-serjetà, qiegħda pulita tant, ħanejdlek nejra lik, l-aktar issa jekk nispiċċa xi daqsiex. Ħamur nkellem Sur George ta' kompliment. Skużani tal-bira Sur George. ċempilt sikax ma kellix moħħ nidħol. Għaluli, ma għadx indejqek jien. Ngħid il-mejt tagħmellek kafe? Le Sur George, iddaħħal il-ħataw ġew għax joqgħdu jistaqsu. Mejja toqgħodx tagħmelek Mendi ta'. Rrid it-tfal, George. Rrid it-tfal. Jien ma jistax ikolli tfal. Xi ħaġa kbira biex imqarjibat li wieħed. Wieħed biss u nkun kuntenta. Iva kalma ftit jisa ejja. Riżultat ħażin wieħed wara l-ieħor. Donna waqgħet xi seħta fuqna. Mhux seħta min jisimak. Toqgħodx titkellem hekk ta'. Hawn tant ikollhom it-tfal laqas kunu ppjanawhom. Jien li żventurata s-soltu. Qed tara kollox iswed Mendi. Toqgħodx taqta' qalbek hekk. Allura x'nagħmel Sur George imur nitqaħħab m'hemm tama ta' xejn daqshekk. Rrid imur jara riżultat ieħor Daniel biex ikkonvinċi ruħu li daqshekk. Xbajt nidħol id-dar nsib lilu biss jistennini.
Xebbatni dil-ħajja monotona. U issa lorna, ma niflaħix tredden fuq il-baby. Mandy, inti għandek raġuni, ma li laqqas it-tiegħek tort. Trid inkellima, ngħidha biex toħroġ minn issa bil-lif, nivvintana xi ħaġa. Le, ma tarax. Kuħat jifraħ brixu. Ma hemm ħuti bin-nepotijiet ifaqsu wieħed wara l-ieħor. U għammi bil-mod il-mod tumbrani għax ninfa waħda minn għal-tfal. Ommok tajt li trid. Int minnek għandu jinteressak. Ma rridx narak iżjedek, Mandy. Kemm trid? Xiex? Jingħadlek li hemm bżonn nagħmlu. Laqqas jekk naf x'naf. Għajdli kemm trid. Uwa Sur George. Jien ma kontx qed niċċajta meta ħadlek illi nagħmlu dak li għandna bżonn isir. Imma din mhux deċiżjoni li nħu waħdi. Irrid nara x'ħajjaj Daniel. Bir-rispett kollu. Tittaħseb ftit fik innifsek. Kif qed iġib ruħu Daniel fih bisset jaħseb. Qed jagħmel dak li jista'. U int m'intix? Milli tgħidli int. U dejjem iwebbes rasu jagħmel dak li jrid. U inti tagħmel dak li jiddeċidiju dejjem. Anki jiena jgħid nara kważi kuljum tidħol hawnhekk bil-geddu, speċjalment wara xi test ħażin. Jixraqlek aħjar minn hekk, Mandy. Għadek ma tafx kemm issebħu hawn ġew int meta titbissem. Uwa Sur George. Man, inti għandek bżonn tisimgħu kliem bħal dan. Ku kien xi ħadd ieħor ma kontx ngħidlu. Imma int unika, Mandy. Is-sinċerità li hemm fik u hekk. Nara din l-entużjażmu f'dak kollox li tagħmel. Għad irrid nara f'ħajti di. Taf x'ninħala jien? Meta nara dik ir-ras jibsa ta' żewġek. Tkompli twebbes rasa u qiegħda tkissrek lilek din il-ħaġa, Mandy. Jekk m'għandkomx ċans li jkollkom tfal m'hemmx tagħmel, imma jekk trid li tattotta, għajdli u ngħinek jien, tibżax inħallaslek kollox jien. Int x'tixtieq, tifel jew tifla? Naħseb tifla tkun tixraqlek. Nista' narakom flimkien tqattaw daqsxejn ta' quality time. Tonfqu l-paga tal-papa flimkien. Ma nafx. Bħalissa. Aħsibha ment. Imma rridek tgħidli dak li trid int, mhux li jrid żewġek. Aħmur inkompli Sur George. Grazzi. Iwa, siblu l-Scarface fuq l-internet għax ma nafx inħawat jien. Ismani, da Scarface sewa li kien bil-machine gun għallhom say hello to my little friend u faqal bib fuqhom. Iva, daku, Robert De Niro. Dak Al Pacino Fred ħasra. Le, ċens, dak, Robert De Niro. Biex dak imiri, ejdlu li Al Pacino dak. O ma la jien naf li nifhem fil-films. Al Pacino dak, Fred. Tibqax kontromba ċens, dak, Robert De Niro. Għabat mux tejtek qoddim nisa xtaf kemm jitnejku bik int. Jitnejku bik dak kemm int ignorant. Ignorant? Sibtu? Da. Għal da għetnejt. Dak, Robert De Niro. Al Pacino dak, Fred, iwa, ziblu Robert De Niro, jħasra. Aj, mux paċenzja nieħu. Mela. De Niro. Ha. Robert De Niro da, ha. Dak minu? Jo ta' wara l-kantuniera. Għajja, Fred, O kif ġennentuni ta' ħini għadsew dal-ħodu għaktar ħawattuni. Minn daħsek għandek raġun għanejdlek.
Ma kelli bżon daħka bħaldi dal-għodu. Proset, titħaq daqqa minn fuq dari, hej. Uħallini freda xħadġin dik laġba li kelli. Iva ġara. Ta' tassija donna, għalet li maġiveġ il-manteniment. Anta tajtula? Għamela ma tajtulix, għara xħon għatin xaqqa maħħajn. U għallura jek tajtula, għalfejt tinkwida ċens. U jenna jrid nisma' qrit taħħaġan. Issa ħafna teddit għaxin ċempel l-avukat u għaxek biex tredden l-ewwel tieħu. Sewwa ngħid jien mawx isbaħ minn waħdek. T-tifra diżomni, x'kik wil il-wejt tilonqa. Ekka mel gustu satikol xie klaħabs. U inti fuq kollox da żwieġ rittu mal-intajb għażwieġ ċens. Mux ommi ċedni biex niżżewweġ jekk qabdet ila. Għaj, ma l-ewwel wieħed itaqqalt waħda. U issa ħanejda kif inħossa ta' ħanejdlek. Nippreferi ngħix ma' ors milli ma' dik l-eks mara li kellek ta' sieħbi. Ntfejt għafa. Darba ma ġietċaw tfittxek. Mela, tiftakarx, meta ġitta waħna ħbejna wedni lu jafżana sakemm ma titlaq. Ejjej, niftakar. Ħanejdlek ma tistax tara raġel, kull wieħed li kien hawn bdiet tifflertja miegħu. U t-tifel tagħha bħala ġej. Ħanejdlek. Dik in-nar meta ġabetu daqsxejn magħha hawn li kieku mhux għax qatlu attent kien se jisraq il-kartiera. U għax il-cash register magħluq tax kieku kien iġorru kollu miegħu. Mhux ħeta l-ġoni. U ejja, ċens, jipretendi għat-tifel, għadu qassi daraw. Mela hekk sewwa. L-ewwel inġibu tfal fid-dinja mbagħad qasinthom daqsxejn trobbija soret in-nies. Taħħa ġan! Ejwa kalma ċens jiċċajtajat. Isma' ċens, jiena ma kontx qed ngħid għalik ta' t-tifel fuq kollox. Issa mhix it-tifel oħra ġan. Ta' mhix hekk ċens. Dak mhux biex offendik, ejja jimxi tissu ġorġ. Hello. Hello, minnem. Dwart. Kif insihbi? Brian jien. Oroħa, s-sur Brian, kif aħna ħabejb? Aħna okej kieku intom? Mangar gross sieħbej, tali aħna jiex. Hija ġejb tali aħna l-qas kieku għandek minn sena. Xi darba jaslu ta' x'għandek bżonn ħabejb? M'għaddumx ma tarani għawdex dejk. Tħajjart nagħmel biċċa xogħol imma lissa mhux satik dettalji fuq it-telefon. Inta għalhekk tikri flettijiet? Ma tafx għadni nikri. Tajjeb mela, ara sibli xwieħed għax għandi f'moħħi li nitla nagħmel 4 tiem hemmhekk. Bil-Malti tħajjart niftaħ ħannu tawdex u għad forsi tista' tgħinijiet. Baħdejn ma ngħinx lilek jew. Jaħasra ngħidlek verità għadni kemm naħħajt wieħed b'ċuċuta tista' tgħid b'xajn. M'hawnx għalik sieħbi. Nerġgħu nitkellmu mela. Fidajk mela, Sur Brian. Ciao xbin. Saħħa lejk. Ingrid, fejn qegħdin nitfal? Fuq jiraw, fil-kamra tagħha. Tajjeb mela ħammur ngħidulhom baj u forsi mmur għax għandi xaba xogħol. Braj. Ajli. Le xejn. Moħħok kemm? Inti okej? Jien okej. Int? Mela. Ġarek xi ħaġa ċens. Right, Sir George. Naħseb għandu dak ta' darba fix-xahar ta' frid. Insomma, għajdu li xem ġdid fitxu għajdu li ġġeta jgħaqni wiċkom dal-ħodu. X'mannix, Sur George. Dak il-bira ħamen nofstanar fil-lock-up dak Brian. Lock-up? Mela, ġifli dejma wieħed. Għet jitlef moħħoja. X'ġara għaliex da? Kienet isuq kienu ħajħabat ma' wieħed. Nisimgħu il-biraħ lura ta' fuq kif qamu talaq il-barra minn hawnhekk qisu l-annimale. Issej min ixkollu tiegħu missonqod inċempillu nħalli fidejkom. U għajdulu biex dannek jaqtaw u jżommu hemm. U għandi bżonn ninkellmu wkoll għajdulu biex jiġi hawnhekk mal-ewwel opportunità li jkollu. Daniel għandi x'nagħmel. Men dal xejn qed tagħmel hekk, se tieħu bidwejja. X'ħanieħu bil-fer, ħaġġib it-tfal? Allura bidwejja ħaġġibhom. Daniel m'għandix x'abtit nargumenta. Jien mhux nargumenta qiegħed, nitkellem miegħek. Sa fejn naf jien għatlek li għandi x'nagħmel. Insejt ġurnata illum? Xiex? Insejt? Kelli niftakar? L-anniversarju. Moħħu kelli bħalissa. I'm sorry, Daniel. Ma ġara xejn. Imma lejla l-istiruħek, kont sentilek sorpriża. Imma għandek bżonn tisma' xi ħaġa sabiħa. Kont li wisq imdejqa l-bieraħ. X'ħadd ivvinta, Daniel? Se mmorru niklu. Daniel, m'għandix moħħ bħalissa. Mela ara minn fejn se ġġibu. Lil ħammorru niklu. Għandna bżonna mendi.
għaddejna minn wisq tumbati dal-aħħar. Fej sejri? Issa qed tistaqsi wisq. Żieda tlek sabbaru niklu, musa ngħidlek fejn. Okay. Okay, narak mela. Ara Brian, dax ġabek laqda l-għodu? Bonġu Bernard. Xtaqt nirringrazzjakom tal-bira u skużani jekk forsi inkwetajtkom xi ftit. Oh, le xi tittoq tiskuża ruħek xul waħda. Iva, għaddi, ħatoqtaw barra? Lesa kolli mura x'naqra maġġel. U ejja, issa la ġejt. Għaddi, ejja. Ejja 5 minuti. U ejja. Issa da kemm ħarġet marda ma tixtri, għal ma laqtix. Ma ġara xejn. Namlek bil te? Lele, thanks Bernard, ġiġaħat. Isma rrid ngħidlek dwar għada, dana Pawlu se kollu jitlas għalija biex jiġbor xi ordnijiet u għad forsi tidħol int minn floku. Mhix problema mela le. Tajjeb, issa jkolli nafżal Pawlu mela. Tajjeb, ma ħu xi ħaġa issa tala ġejt, għax li qatt tenqala? U le toqgħod taqla xejn. U bela tem, u ngħidu kelma bejnietna wara kollox, int m'għandek il-ħadd fuqek mhux hekk. Iva, ma nistax indu. Dar kif għadu maġiġ dal-ħodu? Issa jiġi tortex ċans, forsi għannu xaħġu ġentin, naf. Imma soltu jċempel. Forsi Marjomu. Bħedu għalena! U d-daħħata, safrettant il-bira, għalbi hebritni li ġralu xaħġa u sirna nafu li arrestaw imbat. Appuntu, dakaħa kedda u issa qed jistri. Inti fej taf. Tlaqdor, għax ħanu lik dal-ħodu? Terġa ċempel dilaċ ma kemm aħbeġi fitta. Da trejdek ċens, da trejdek. X'ħan għamela? Li l-ħassaq xa tagħmel, titnelek x'tagħmel sieħbi. Inti wieġeb, inti ħeġġa bil-lessa xi ma x'noqgħodlok xut. Fik il-ħobs ukoll. Naqdik, please. Bonġo, miss, kif inti? Isma, li sta jkun bissen saqsik ta' li malla ma wiet jek joġbok. Suppost ġaqija ta' għandik bżon xi ħaġa? Le, jina għax jina uħbi pantiki konna morru l-iskola fl-imkien u ġejtni xi ħaġa minna għet kif jgħata u nkellmu ftit, ux. Il-prosit, sewa għamilt. Ifhem jek tistenni ftit inti taf ta' daqta raħawax kiku ċempel. Anzi, ħanċempillu jien, trit minna jgħidlu li jien. Le, xie ċempelu ma jmux ikun qed isu u jġilu xi ħaġa u neħlu aħna le, issa nistennaw. X'tixtieq sa dattan? X'nixtieq? Għatli li trid tixtri xi ħaġa. Ejwa, bukkat fjuri. Iva mela lesni, anniversarju jew? Ejwa l-anniversarju. U roses? X'roses u ġib li jem? Għalajt li għandi għara, għandi daw għek mu mażbieħ. L-aktarek ħattijom la waqt xi lejla romantika, ux? Natijom la? Natijom la lil-min? Lil-mara, ux? Le, jena fil-kastej natijomlu, mux natijomla, għax daw il-fjuri għall-anniversarju tijaj u tal-boyfriend ta' meta tqalna l-ewwel darba. Boyfriend? Iva, boyfriend, qed jistennini barra miskin, dak niżżewġu biżwiġ ċivili. Skużani naqra trid. Ġejja ta' skużani waħda. X'ġara issa? Hawn wieħed se jixtri bukkat fjuri. Mhux għalhekk jiġwaw in-nies. Għall-boyfriend tiegħu. U jien fiex nidħol? Għajdli, se nagħmel Pawl. Jastra mhux ittieħ il-fjuri dor. Iva, ma qatt ma ġie xi ħadd hekk sistaw. Billi ħajjixi xi ħaġa l-boyfriend mhux itaq' dinja sewwa għamilek għamelek. Hija ma. Dor għandi x'nagħmel hekk ta' ħalli l-cash register waħdu. Bilħaq.
Skużani taħi, sinju. Ma ġara xejn. Allura dawn uġbuk kienu. Ej, viva, ġib mux xorta. Dil-mara ħadġenninni ħa. Għal-ommu għet jgħid. Xena? Xej, insa ċens xej. Daw għalik, Fred. Mela. Isma, dak għawiet jew. Għazbis rasaqlaw. Mux għaqarinna ħazbuħ il-Sir George. Għaxċej xidina namek mux jgħetaw. Tej mux xalqad nistenni ħarem zur. Ekku. Skużani, Ber. Xi trid? Kif minn tixxorent? Mhux affarijiet x'nagħmel jien. Ha, isma' għandek sejż għajt tal-affarijiet tagħha ta'. Ħasra li ma tafx minnu l-boss. X'intom tagħmlu hemm? Ġejna sawa allura? Itilqu li minn hemm issa stess ċens. Brian isma' minni jaraħ u tistjelix il-paċenzja llum. Qabel inkirmuk mhux ħanajtilqu. Tibżax. Għandna stejjer vera sbieħ biex nżommu la kumpanija interessanti lilha. All right, niġi imma niltaqgħu x'imkien ieħor mhux hemmhekk. Hekk qed tirraġuna. Nintaqgħu f'dak il-bar fejn il-baħar. Ġilla konna nkunu hemm. Tajjeb. Bernard se kolli mur. Brian, intu rajt. Iva kollu sew. Se nħallik u grazzi ta' kollox. Tlaqna, ma ntaw miegħu. Dawn tiegħek, sinjur. Thank you, miss. Thank you. Stajtat li bija qabel din ukoll. Ħabba l-lif. U int ma tafx laqqas kuku stess kelli l-lif minn is-sejra għawdex jien. U melek aqlaħħa. Għajt li ma tixtmur għawdex. U dan sejri maħuk. Murġibuk għatlek li sejri ma xaħat minn tijaj, xkontan. Le ma mmurx jien. Kemm darba sa ngħidlek dan, jien ma rridx irbit. Jekk immur irrid noqgħod relax mhux immur biex noqgħod nisma' l-qrid. U mbagħad min jafu xieħdu gost u sabaħu dalam leleħi, insa. U għaj ma jasra. Nsejt kemm konna ħadna gost li tamorna magħhom il-farmhouse. Jew inkella kulħadd sa li dejjek issa. Seta' kien il-papa, kulħadd idejjaqni iva. Ma nafx jien. Ma naħsibx li kulħadd sa li dejjek. Ara ħejdi ta' għawdex dan insija u spiċċat. Ma ninsa xejn mendi. Jien naf għalfejn ma trix tmur għawdex. Taf? Allura, taf.
il-ħanut tersqu li xejn. Hemmhekk mhux postkom, fimtu? Isma' mela aħna mhux klijenti bħal ħadd ieħor jew x'affarijiet daw. Intom le. Ara Brian niġu fejn ġobna sewwa. Ġar bieraħ. Ġara. Nsejt li għamilt nofsnar il-lockup. Da min ġi jgħidulek il-kummissarju? Ħan tawlu s-sinna ġifieri issa. Aw kolossu? Intu rajtu Brian? Jiviva bħal kolossu. Ix kollox sew. Ħammur nġiblek naqra il-ma imbirek. Joġbok għaw? Sabi. E voilà. Dan. Thank you, Dan. Thank you. Dak għadu mux xej. Fadal. Hemm xi ħadd toqgħod tixtri. Qed tixjieħli. Ifet nixjieħlek. Lissa ġibtlek xi ħaġa mhux sentijilek ta' mur isib xi raġel żagħżugħ ħajtijilek hu. Eġġibtli. Le, mhux se ngħidlek talli toqgħod tajjarni xi. Grammy ġie miġġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell.